28 perit li temmew il-kors tal-istudju tagħhom u għaddew mill-eżami tal-warrant ingħataw il-warrant biex ikunu jistgħu jibdew jipprattikaw il-professjoni tagħhom. Waqt li preżenta l-warrant il-Ministru għax-Xogħlijiet Pubbliċi u l-Ippjanar Stefan Drinzo Azzopardi fakkar li l-warrant mhuwiex biss rikonoxximent tal-ħila imma jġib miegħu responsabbiltà lejn is-soċjetà. Huwa qal li d-deċiżjonijiet meħuda mill-periti jridu jkunu mezz ta' ħarsien lejn il-ħajja, is-saħħa tal-oħrajn kif ukoll tal-kwalità tal-proġetti li jkunu fdati bihom. Ir-rol tal-professjoni tal-perit għandha tibqa' tkun xprun biex ikollna aktar bidliet fil-qasam tal-kostruzzjoni f'pajjiżna. F'dawn l-aħħar żminijiet rajna bidliet fosthom il-bidu tal-liġi ġdida tal-att tal-periti kif ukoll riformi oħra fil-qasam tal-kostruzzjoni. Dawn kollha flimkien ma' bidliet oħrajn iridu jkomplu jsiru fejn naraw ukoll li l-professjoni tal-perit tkompli tissaħħaħ u jkollna livell li ta' etika fil-ħidma tagħha. Il-Ministru Drinzo Azzopardi appella lil periti biex fil-waqt li jarfu jagħtu gwida u istruzzjonijiet ulterjuri jaraw li dawn jiġu segwiti u jaġixxu b'mod tempestiv meta jaraw li l-affarijiet mhux mexxin kif meħtieġ. Fakkar ukoll kif pajjiżna jaħdem qatih biex jippremja l-kwalità u l-eċċellenza fis-settur tal-kostruzzjoni u ħeġġeġ lil periti l-ġodda biex jimirħu biex ikunu protagonisti bil-ħiliet u t-talenti tagħhom.